Il-sinna jgħid li l-ġurnata minn filgħodu turik u dan kien il-każ, anzi it-twissija ta' x'kien se jseħħ matul il-jum tajjena matul il-lejl illi kien ikkaratterizzat minn ħalbiet tax-xita u riħ qawwi. Sa minn kmien is-sibt filgħodu l-Uffiċċju Meteoroloġiku ħareġ iwissi li r-riħ mill-Majjistral se jkun qawwi ħafna għal qawwa ta' Rifnu fuq il-Gżejjer Maltin sal-10 ta' filgħaxija. U dak illi ġara. Ir-riħ laħaq forza 9 bil-bufuri tar-riħ laħqu forza 11. Dan kollu kawża ta' pressjoni baxxa qawwija li mill-Italja ta' fuq resqet lejn pajjiżna. One News tkellem mal-meteorologu Mark Vellagera li stqar illi l-aktar postijiet li ntlaqtu kienu f'Għawdex. Ħafna postijiet li ntlaqtu, biss bħala l-iktar li ntlaqtu huwa naħa ta' Għawdex għandek il-Marsal Forni anke minħabba li m'hemmx il-breakwater ilu mhux ħażin issabla breakwater jaħkem sew Marsal Forn, ġifieri wieħed għandu jieħu prekawzjoni kbar ma jmurx lejn il-baħar hemmhekk żgur. Naħa ta' Malta għandek naħa ta' ċirkowa, mbagħad naħa ta' Għajn Tuffieħa u l-Ġnejna, dawk l-aktar li nħakmu. Ovvjament matul il-kosta fejn pereżempju hemm ta' Sliema u x-Xajra, ovvjament hemmhekk inħakmu wkoll. Ikun l-ġemba ġej, maġorta waħda l-baħar jidħol ċertu qawwa. Is-servizz tal-vapur bejn Malta u Għawdex baqa' għaddej iżda kellu vjaġġ itwal mis-soltu għaliex kellu jgħaddi minn wara l-gżira ta' Kemmuna. Ir-riħ qawwi kkawża wkoll bosta ħsarat f'diversi postijiet, l-aktar dawk qrib il-baħar fejn il-mewġ bħal donnu rrid jibla l-art. B'xorti tajba fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar ħadd ma ndarab wara l-lijat ta' containers li jgħixu fihom l-immigranti spiċċaw inqalbu fuq xulxin. Ġarbu wkoll ħsarat estensivi bosta attrazzjonijiet tal-miliet li jintramaw fi Pjazza Tritoni, tant li wħud minnhom kellhom jitneħħew bħala prekawzjoni. Ma ħelsitix lanqas it-tinda protettiva tat-tempji ta' ħaġar qim fil-Qrendi fejn parti minnha spiċċat iċċartet. Anki t-tinda tal-grounds taċ-ċentinarju wkoll ġarbet ħsarat tant li l-logħob tal-Premier li kien skedat tas-sibt kellu jiġi pospost. Il-Pulizija ta' Malta wisset li s-sewwieqa jsuqu b'kawtela kbira wara li bosta siġar tqaċtu kawża tar-Rifnu. Hawnhekk intervjenew bosta ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili li qattaw il-jum ineħħu skuk u frijaj tas-siġar li spiċċaw f'nofs ta' triq b'periklu għas-sewwieqa. Intant, dawk li biħsiebhom jivvjaġġaw bil-baħar il-ħadd irjieħ mistenni jbatti xi ftit hekk kif minn Majjistral forza 5 għall-ewwel se jsir forza 4 u mill-Beach forza 2 għal 3 sa filgħaxija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.